F'Ġunju li ġej Konferenza Nazzjonali ser tkun qed tagħti ħarsa lejn in-Nazzjon Malti u t-temi li l-aktar jolqtu lil dan il-ġens. Din il-konferenza taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta George Vella ser tkun ibbażata fuq stħarriġ li ser isir mill-istatistiku Vincent Marmara. Huwa spjega kif dan l-istħarriġ ser jagħti ħarsa lejn diversi temi fosthom il-politika, l-ekonomija, l-ambjent u l-kultura u kif il-Maltin iħarsu lejn dawn it-temi rispettivi. L-iskop ta' din il-riċerka partikolari mhuwiex dak li nippruvaw li nifhmu jekk jaqblux ma' tema partikolari jew ma' issue oħra partikolari, jekk jaqblux mal-eutanazja jew ma' l-abort, mhuwiex dak lan il-prinċipali. Imma aktar inħarsu fil-font dak li ġenera l-opinjonijiet tan-nies. Bondi li wkoll qed jorganizza din il-konferenza spjega kif din il-Konferenza Nazzjonali imdawra mat-tema tal-għaqda ser toħloq diskussjoni bejn nies minn oqsma differenti. Dan hekk kif kollox ser ikunu qed jindirizzaw il-konferenza 29 kelliem u numru ta' moderaturi minn kull qasam li wkoll ser imexxu d-diskussjoni. L-għaqda ma tinstabx fis-silenzju. Anzi, tifjorixxi preċiżament meta persuni ta' fehmiet differenti u minn oqsma differenti iħabtu l-ideat flok l-irjus ma' xulxin. Il-President ta' Malta George Vella stqar kif din il-konferenza ser tkun opportunità li tagħti leħen il kulħadd u appella sabiex ikunu rispettati l-opinjonijiet ta' kulħadd e kif huwa importanti li kulħadd jinstema'. Biex fil-waqt li nkomplu nkunu kritiċi fuq dak kollu li huwa ħażin madwarna, nozzu dak kollu li huwa pożittiv li akkwistajna bil-għaqal u bil-qalbu tagħna u ta' missirijietna.